Fil-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut inġbarna hawnhekk għal din l-Ewkaristija. L-aħħar ħadd qabel ma nibdew iż-żmien tal-Avvent, nhar-l-Erbgħa kalla jrid nibdew ir-Randan. Hekk il-Papa wkoll talabna biex nitolbu għal paċi fid-dinja, niftakru f'dawk in-nies li qegħdin ibatu mħabba l-gwerra, dawk il-familji li qed jitilqu minn djarhom biex jaħarbu mill-gwerer. Għalhekk nitolbu għal dawn in-nies ukoll f'din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika. Illum ser nofru għar-Ruħ Terezja u Joseph Azzopardi. Bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija jew quddiem Alla nitolbu maħfra tal-ħtijiet tagħna billi ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għala tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Għatina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem. Da kollu nitolbulek permezz ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Tfaħħarx bniedem qabel jitkellem. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak. Meta Jeżu qarbil jibqa' fih l-iskart, hekk ukoll min jarbel lilu nnifsu jara f'żunitu. Il-forn jgħaddi mill-prova, xogħol il-fuħari, hekk ukoll bniedem tarfu minn kliemu. Il-frott jikxef kemm bidwi jkun ħassib is-siġra, hekk ukoll kelma tikxef ħsieb qalb il-bniedem. Tfaħħarx bniedem qabel jitkellem għax hekk jiġu pruvati n-nies il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla, salm responsorjali ngħidu flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. Ngħidu flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. Tajjeb li nfaħru il-mulej li nannu lill-ismek int loli. Inxandru fil-għodu tiba tiegħek u bil-lejl fedeltà tiegħek. Ngħidu flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, paċ-ċetru tal-Libanu jikber, imħawlin f'dar il-mulej, iħadru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Ngħidu flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. Sa fiex juħitom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura biex ixandru li ġustu l-mulej blata tiegħi u ebda ma jinsab fih. Ngħidu flimkien tajjeb li nfaħru il-mulej. It-tieni qari. Tagħna rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu l-Korintin. Ħuti, meta dak li jitħassar jilbes in-nuqqas ta' tħassir, meta dak li jmut jilbes l-immortalità, imbagħad iseħħ dak li hemm miktub. Imbelet il-mowt fir-rebħa. Fejn hija mowt ir-rebħa tiegħek? Fejn hija mowt in-niggiża tiegħek? In-niggiża tal-mowt id-dnub u l-qawwa tad-dnub il-liġi. Niżuħar lil Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk ħuti eżiż, żommu sħiħ, titħarkux,
ħabbirku dejjem fil-ħidma tal-mulej. Kunu għafu li l-ħidma tagħkom fil-mulej mhijiex għal xejn, il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Jogħġobkom. Intkom għandkom tiddu fid-dinja bħal kwiekeb u żommu sħiħ il-kelma tal-ħajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli din il-parabbola. Jista' għama imexxi għama ieħor, mhux it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Id-dixxiepli mhumiex aqwa mill-għalliema tiegħu, imma kull min itemm it-taħriġ tiegħu jsir bħall-għalliem tiegħu. Għax tara tibna f'għajnejn ħuk u ma tarax it-travu li għandek f'għajnejk int? Kif tista' tgħidlu lil ħuk ejja neħilek it-tibna li għandek f'għajnejk, meta m'intix tara t-travu li għandek f'għajnejk int? Jew wiġġ ieħor, neħħi l-ewwel it-travu minn għajnek int ħalli mbagħad tara sewwa kif tneħħi t-tibna minn għajn ħuk. Ma hemmx siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas ma hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tingħaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk anqas l-għeneb mill-għollieq. Il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb u l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Għax mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fum. Il-kelma tal-mulej, tal-im tal-Evanġelu nitnatfu minn bidna. Bħal kull sena, qabel ma nibdew l-avvent l-isfijiet tagħna jibgħatu l-nittra pastorali biex tinqara fil-knejjes. Illum ħanaqraw l-ittra pastorali ta' dan ir-Randan mill-Eċċellenza Mons Charles Cicluna, Arċisqof ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu Mons Anton Teuma, Isqof ta' Għawdex, u l-Eċċellenza tiegħu Mons Joseph Gallia Kurmi, Isqof Awżuljarju ta' Malta. It-titlu ta' din ċirkulari huwa nilqgħu fostna l-għannej tal-ħniena. Fil-bidu tal-fidi tagħna hemm il-ħniena. Meta ħlisna mill-għarqa sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġabu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħala. Laqgħuna tajjeb lilna l-koll u qabdulna ħuġġiġa għax kienet bdiet nieżla x-xita u kien il-bart. Kull darba li naqraw dawn il-versi minn kapitlu 28 tal-Atti tal-Apostli u nisemgħu l-isem ta' Malta, inħossu bħal dexa ma' ġisimna kollu u bħal sħana tilħaq il-qalbna. Dan mhux għax biss aħna l-isem pajjiżna u mniżżel fl-Iskrittura mqazza, imma wkoll għax inġeddu il-memorja sabiħa tal-laqgħa li missirijiet nataw lil Pawlu u l-isħabu li kienu fid-diffikultà. Laqgħa tant sabiħa li baqgħet immarkata fil-qalb ta' Luqa, l-awtur tar-rakkont ta' din il-ġrajja. Ġabu ruhom magħna biħlewwa li ma bħala. Luqa juża l-kliem fil-antropija, ħbiberija mal-bniedem. Wara 3 xhur li Pawlu dam fi gżiritna, din il-ħlewwa tal-laqgħa tal-bidu komplet tikber tant li Luqa jalaq il-qagħda tagħhom f'Malta billi jgħid u rewna ġieħ kbir u meta ġejna biex nitilqu qabbew fuq il-ġifen kull ma kellna bżonn. Il-ħdina talla hija akbar mid-dnubiet tagħna. Matul iż-żmien li fih Pawlu u Luqa kienu fostna, għarfuna lil Alla veru u kif dan wera ruħu f'Ġesu ta' Nażaret. U rewna kif Alla tagħna u għani fil-ħniena. U qalulna li din il-ħniena tiegħu għalina hija profonda aktar mill-imħabba ta' bejn żewġ namrati u fidila wisq aktar mill-imħabba ta' bejn omm u iben jew bint. Imqar jekk mara tinsa lit-tarbija tagħha
u ma tħenx għal bin ġufa, jiena ma ninsik qatt. Din l-imħabba mimlija ħnina ta' Alla deret fil-milja tagħha fil-persuna ta' Ġesu. Kontra d-drawit ta' żmienu, Ġesu jieqaf jitkellem ma' mara, midimba u Sammaritana u jweda l-ilma li jaqtalax. Jidħol fid-dar ta' midimbejn pubbliċi u mistmerra bħalma kienu Mattew u Zakkew u joqgħod magħhom għall-ikel. Joqrob lejn il-lebrużi li kulħadd kien jitbiet minnhom għax imnizzin, imisshom u jfejjaqhom. Jilqa' u jieqaf jitkellem ma' dawk li kellhom spirti ħżiena u jeħlishom. Jagħti mill-ġdid id-dinjità lil mara adultera u jeħlisha mill-mewt. Ġesu jiġi merfuħ floli fuq is-salib bħala wirja u karba mimlija ħniena tal-missier fuq id-dinja. Mela ħniena tal-Alla tisboq bil-wisq anke l-ogħla mħabba tal-bnedmin, kemm fil-wisa kemm fit-tul, kemm fil-għoli kemm fil-fond. Hija ħniena li tilħaq lil kulħadd saħansitra lil dawk li salbuh. Hija ħniena li qatt ma taqta', tant li tibqa' tfittex in-naġa mitlufa sa massiba. Hija ħniena estrema li tasal li tmut għal min tħobb. Il-ħniena tal-Alla tistedinna nħennu għal xulxejn. San Pawla għallimna li Alla jħoss fl-aqwa tiegħu meta aħna nduqu ftit minn din il-ħniena. U jħoss tassew lill-missier meta aħna nħossuna u liet maħfura. L-esperjenza awtentika tal-ħniena u tal-maħfra tfakkarna li Alla hu missier u fl-istess waqt iġġeddidna fl-identità tagħna bħala bliet maħbuba u maħfura tiegħu. Kif inkunu nafu li qegħdin nagħmlu esperjenza tal-ħniena ta' Alla għalina? Meta aħna nikbru fis-sens ta' ratt il-ħajr lil Alla u fit-tħaddin tal-ħniena lejn xulxin. Aktar ma nħallu lil Alla jagħmel ħniena magħna, aktar inħossuna fil-paċi u nikbru fil-ħniena lejn xulxin. L-esperjenza sħiħa tal-ħniena ta' Alla nkunu ngħixuha tassew meta l-maħfra u l-ħniena li nirċievu minn għandu inkomplu ngħadduhom lil xulxejn fir-relazzjonijiet ta' bejnietna, fil-ġrajiet ta' kuljum. Aħfru lil xulxejn bħalma l-mulej ħafer lilkom, hekk għamlu intom ukoll. Ma nkunux għamilna esperjenza sħiħa tal-ħniena tal-Alla jekk naħsbu li din tagħtina l-permess li nagħmlu li rridu kemm fil-konfront ta' Alla u ta' xulxin. Jekk nifmu tassew li Alla jħobbna, żgur li nsibuha bitqila biex noffenduh u meta noffenduh jiddispiċina tassew. Jekk ngħixu fil-ħniena tal-Alla nkunu aktar attenti biex nuru ħniena ma' xulxin. Il-bnedmin l-oħra minflok kompetituri inqisuhom aktar bħala ħutna u allejati tagħna. Il-ħajja fil-ġuf inqisuha aktar bħala rigal permezz tal-ħallieq u mhux bħala xkiel. L-anzjani tagħna nqisuhom bħala benefatturi u eżempju ta' ħajja u mhux bħala toqol. L-immigranti li jiġu f'xi xtutna nqisuhom aktar bħala ħutna fil-bżonn, fl-istess waqt riżorsa u mhux barranin li qed jieħdulna xogħolna. Il-ħolqien ta' madwarna nqisuh bħala d-dar ta' kulħadd li rridu nieħdu ħsiebha b'responsabilità u mhux proprjetà tal-ftit li tiġi sfruttata l-qlieħ tal-flus. Il-professjoni titqis bħala vokazzjoni u servizz u mhux sinjal ta' prestiġġju u mezz ta' lukru. It-tmexxija titqis bħala ministeru u qadi u mhux okkażjoni ta' sfruttament u korruzzjoni. L-esperjenza tas-sagrament ta' rikonċiljazzjoni daħħalna dejjem iżjed fil-misteru tal-imħabba mimlija ħniena ta' Alla. Kif bħala bnedmin bejnietna spiss inħossu l-tieġa li l-oħrajn juruna li jħobbuna bil-kliem jew bil-ġesti, hekk ukoll inħossu l-bżonn tal-konferma tal-imħabba mimlija ħniena ta' Alla lejna, speċjalment fil-qrar. U kif kull darba li nħossuna maħbubin mill-oħrajn bħala jiġġedded fina l-entużjażmu tal-ħajja, hekk ukoll kull darba li nqerru Alla jerġa' jwellidna fil-maħfra u jfawwarna bl-ispirtu tal-ħniena tiegħu. Nilqgħu fostna l-għannej tal-ħniena ta' Alla. Il-miġja fostna tal-missier tagħna l-Papa Franġisku fit-2 u 3 ta' April li ġejjin hija minna nfisha ġrajja ta' ħniena ta' Alla għalina l-koll. Imqanqla
mill-imħabba mimlija ħniena li għandu għalina il-Maltin u l-Awċin, il-Papa jixtieq jiltaqa' wiċċ imwiċċ u jwassalna u jwasslilna l-kelma tiegħu. Fit-tagħlim tiegħu il-Papa Franġisku spiss jinqeda b'diversi ġbijat biex jenna nidħlu fil-profondità tal-ħniena tal-Alla. Bir-raġun nistgħu nsejħulu l-għannej tal-ħniena tal-Alla fi żminijietna. Il-Papa Franġisku jistqar li l-isem tal-Alla huwa ħniena u dan l-isem intwera fil-qawwa tiegħu f'Ġesu fuq is-salib. Alla għandu mod tiegħu waħdu kif iħares u jħares biss biex iħobb u jagħżel. Jekk aħna rridu nkunu li il-missieru waħwa veri ta' Ġesu, irrid kollna ħniena ma' xulxin. Hekk il-komunità tad-dixxipli ta' Ġesu issir tixbaħ lil dar tal-ħniena u lil isptar tal-battalja jilqa' fih lil kulħadd. Mimli bil-ħniena tal-Alla l-Papa għandu mħabba partikolari lejn il-foqra, l-immigranti, il-batuti u dawk kollha li huma mormija mis-soċjetà. Jixtieq li l-Knisja tgħix b'aktar awtentiċità l-opri tal-ħniena li Ġesu għex u xandar fl-Evanġelu. Inħejju ruħna żjara tal-Papa. Issa li ser nibdew ir-Randan għandna opportunità tad-debb biex inħejju b'mod spiritwali għaż-żjara tal-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku fostna. Żmien tar-Randan huwa l-aktar adattat biex nieqfu nirriflettu dwar il-ħniena infinita li Alla għandu għalina u dwar kif nikbru fil-ħniena lejn xulxin, speċjalment lejn l-imwarbejn u l-batuti. 2000 sena ilu l-miġja ta' Pawlu weldet lil-missirijietna u lilna fil-fidi. Jalla l-miġja ta' Papa Franġisku f'April li ġej iġġeddet lilna u lil-ulietna fil-ħniena. Imqaqlin minn sens kbir ta' umanità, missirijietna laqgħu lil Pawlu u l-isħabu bil-ewwa li ma bħala. Imħeġġin mill-imħabba u rispett lejn il-missier tagħna l-Papa ejjew nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex nilqgħuh fostna bil-ferħ u nistennew bil-ħerqa l-messaġġ li għandu għalina nkunu aħna wkoll parti minn din ir-rivoluzzjoni tal-ħlewwa. Il-Verġnu Marija tal-ħniena li mxiet qabilna il-mixja tal-fidi tidħol għalina quddiem bina biex biż-żjara tal-Papa fostna tkabbarna fl-imħabba lejn Alla u lejn ħutna l-bnedmin l-aktar dawk fil-bżonn. Natukom il-barka pastorali tagħna illum 22 ta' frar tas-sena 2022 festa tal-Katedra tal-Apostlu San Pietru u San Pawl. Charles Cicluna, Arċisqof ta' Malta, Anton Teuma, Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi, l-Isqof Awżiljarju ta' Malta. San umu bil-iqfa biex flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox l-għala s-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawn minn dawn, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u beħ sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmi u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem salbuh għalina bada taħt Ponzu Pilatu għam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-assema u jed fuq l-lemin tal-missier u għandu jirġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmir fl-Ispiritu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma jum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda mafra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti nofru lill-Alla li tagħna lil Kristu bħala mgħallem u mudell għall-ħajja tagħna fil-waqt li ngħidulu mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Mulej iftakar fil-poplu tiegħek. Nitolbuk għall-Knisja sabiex tkomplitejn li l-bnedmin jagħmlu esperjenza vera tal-ħniena ta' Alla, nitolbu mulej iftakar. Nitolbu għall-Papa Franċisku biex fil-vjaġġ li ser jagħmel fostna jħalli l-frott mixtieq jisaħħaħ il-valur insara, nitolbu. Tolbu għal-mexxejja tal-ġnus sabiex jaħdmu sabiex tinsab soluzzjoni għal-waqfin mill-gwerer fl-Ukranja biex il-popli jgħixu fis-sliem nitolbu.
għalina biex l-Ewkaristija li qed niċċelebraw flimkien twassalna biex nkunu xhieda veri ta' dak li niċċelebraw u nemmnu, nitolbu. Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu għejn il-familji tagħna jkunu l-futur tagħhom fuq il-kelma tiegħek u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ f'kelmtek, nitolbu. Missier il-Knisja li tidwi fil-Knisja bil-kelma tiegħek għenna nifmu kif inħobbu lil ħutna, għenna biex flok niġġudikaw li xulxin naħdmu għall-għaqda bejnietna bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi jutakom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U għall-entità il-ġid tal-art biex minnu nġibulek il-frott tagħna u inti tilqu għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek fil-ħinna tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina quddiemek hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu l-premju tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejsa la ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha, u qassamt il-jiem u ż-żminijiet, sawwart il-bnedmin skont ix-xbija tiegħek u qedthom fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkmu fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħruk bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdisija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex miraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam ta' li d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu il-koll minn dan x'dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal,
ħudu jixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari l-lum niftakru f'Teresa u Joseph Azzopardi li għalihom qegħdin noffru din il-qudiesa. Nitolbuk mulej iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew b'qalbna mimlija mħabba anke lejn ħutna li tolbu t-talba li għallimna l-missier tagħna Ġesu Kristu u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema jkun ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħek, la tħarisx lejn ħtijietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fija, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem ammen. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Kun jiswew lilna se nitqablu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħaresna ħajja.
Bħala ringrazzjament ta' din l-Ewkaristija li jedna li rċivejna fil-qalb tagħna jew ngħidu flimkien sliema lil Madonna biex ukoll nitolbu għal paċi fid-dinja. Sliema lik Marija, bil-grazzja int mimlija, is-Sinjur miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Tmajtna mulej blikel li salvana, sagrament li bieħ fil-ħinina tijek ta' jixna fuq din l-art, fit-tiba tijek għamil li permezz tiegħu, ikolna sem fil-ħajja ta' dejja, bi Kristu sidna. Għanna xi avviż importanti, l-avviż tas-soltu tal-oti tad-demm illum il-ħadd 28 ta' frar minn it-tmurjat id-demm li hu tant bżonjus mit-8 sassija ta' nofsinhar fil-berġa ta' xewkijiet, ovvjament ħudu l-ID card magħkom. Għandna xi avviżi dwar il-programm ta' żmien ir-Randan. Ras ir-Randan dan hu jum ta' sawm obbligu għal dawk ta' bejn 18 u 59 sena u astinenza għal dawk li huma 14 sena l fuq. Waqt li nhar il-ġimgħa matul ir-Randan hemm l-astinenza mill-laħam. Ikun hawn ukoll l-adorazzjoni mill-10 sa 6 ta' filgħaxija nhar ras ir-Randan f'dan is-santwarju. Fis-6:30 issir ċelebrazzjoni Ewkaristika. Ikun hawn ukoll saċerdoti disponibbli għal rar mis-7:30 ta' filgħodu sa 7 ta' filgħaxija. Kull nhar ta' Erba' u kull nhar ta' Sibt fit-8:15 ikun hawn ukoll ir-reċita tas-salmi. Ikun hawn ukoll il-meditazzjoni tal-kelma ta' Alla kull nhar ta' Erba' fid-9 ta' filgħodu sa 7 ta' filgħaxija. Meditazzjoni tal-Via Sagra kull nhar ta' Ġimgħa fis-6 ta' filgħaxija u meditazzjoni tal-Via Matris kull nhar ta' Sibt fis-6 ta' filgħaxija. Min jiftaħ qalbu għall-kelma tal-Alla jiftaħ ukoll qalbu għall-bnedmin. Ġifieri din hija sejħa l-karità min irid ipoġġi xi offerti tiegħu frott is-sawm fil-qalb tal-karità li hemm fuq l-artal tal-ġenb. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd ta' mistrieħ.